L-ikbar istituzzjonijiet finanzjarji f'pajjiżna, l-Aġenzija Finance Malta, il-Kamra tal-Kummerċ ta' Malta u l-Kamra tal-Kummerċ ta' Għawdex, flimkien mal-Istitut tal-Operaturi tas-Servizzi Finanzjarji f'Malta li jilqa' fih dan l-akbar kumpaniji tal-awditjar f'pajjiżna, laqgħu ir-rapport tal-Kumitat PANA li kkonferma s-serjetà tas-sistema tat-taxxa ta' pajjiżna. Fi stqarrija konġunta intqal kif skont l-istess Kumitat PANA, Malta tirrispetta u timxi fuq ir-regoli kollha Ewropej u dawk tal-OECD li jfisser li pajjiżna għandu mhux biss standards għoljin f'dawk li huma trasparenza, iżda li s-sistemi tagħna jaħdmu kontra prattiċi ta' ħasil ta' flus u frodi ta' taxxa. Dan kollu jikkonferma kif pajjiżna mhuwiex xi tax haven, kif pruvaw ipinġuna kelliema li ma kinux infurmati b'dan kollu kif ukoll il-mezzi tax-xandir internazzjonali qalu dawn l-istituzzjonijiet. Il-konferma tal-Kumitat PANA għal mod kif nimxu naħdmu jikkonferma kemm pajjiżna dejjem mexa mar-regoli stretti Ewropej u li se jibqa' jkun trasparenti meta jiġi biex jimplementa l-istess regoli u jassiguraw l-ogħla livelli. Dawn l-istituzzjonijiet fakru li wieħed irid isemmi kif Malta iżżomm reġistru pubbliku b'mod miftuħ f'dak li għandu x'jaqsam mal-kumpaniji rreġistrati u allura dan ifisser skrutinju kontinwu. L-istituzzjonijiet fakru kif il-kumpaniji kollha f'Malta huma obbligati li jippubblikaw ir-rapporti finanzjarji awditjati tal-kumpaniji tagħhom. Is-serjetà li biha nimxu f'pajjiżna waslet għall-akbar tkabbir ekonomiku flimkien mal-innovazzjoni u l-attitudni pro-business li għandu pajjiżna. L-istituzzjonijiet finanzjarji appellaw sabiex il-partijiet kollha involuti fis-settur tas-servizzi finanzjarji flimkien mal-mezzi tax-xandir lokali jaħdmu għal ġid ta' dan is-settur li miegħu hemm ħafna impjiegi marbuta miegħu u għal ġid ta' pajjiżna. L-istituzzjonijiet finanzjarji saħħu l-serjetà li pajjiżna jimxi biha meta jiġu għal leġiżlazzjonijiet tat-tassazzjoni tiegħu jawguraw tajjeb ħafna għall-futur u se jwasslu sabiex ikun hemm aktar tkabbir ekonomiku u li jpoġġi lil pajjiżna mhux biss fuq il-mappa Ewropea u reġjonali iżda anke dik globali.